L-ewro inħoloq bħala proġett politiku u għadu hekk sal-lum. Fatt li għen sabiex fi żmien ta' kriżi ekonomika instabu soluzzjonijiet malajr. Għal dan l-Ewroparlamentari Laburista Alfred Sant waqt laqa pubblika dwar l-aħħar żviluppi fl-20 anniversarju tal-ħolqien ta' din il-munita unika. Minkejja l-eruq politiċi wara l-ħolqien tal-ewro, Dr. Sant qal li d-diskussjonijiet wara l-iżviluppi fl-ewro dejjem jieħdu xejra teknika u ekonomika. Waħda tingħaqad mal-oħra, huwa proġett politiku għax ifisser illi kull min qed jieħu sehem fih qed jgħid se niddeċidi affarijiet li huma importanti għaċ-ċittadini tiegħi ma' ħadd ieħor, fi sħab ma' ħadd ieħor. Nrid nagħmel kompromessi, qed inċedi ħaġa biex nieħu oħra. U dik hija xi ħaġa teknika ma hija wkoll politika u hija wkoll delikata. Wara l-qawmien mill-kriżi ekonomika, sfida ewlenija għall-ewro hija li strutturi biex jissalvagwardjaw l-ewro minn kriżi oħra għadhom nofs triq. Dan għaliex diversi pajjiżi li bħalissa sejrin tajjeb qed jargumentaw li dan ifisser li jridu jċedu parti oħra mis-sovranità tagħhom. Kull pass li jitieħed il-qudiem ġeneralment ikun pass qasir, ikun pass żgħir, sakemm ma jkunx hemm kriżi kbira, bħalma kien hemm fl-2008 kien hemm kriżi kbira u allura l-affarijiet kellhom isiru nkella kollox ikkollassa. Meta ma jkunx hemm dan is-sentiment ta' kriżi, l-affarijiet jistgħu jistaġnaw għax effettivament kull pajjiż nar ma jgħidha ħafna drabi isiba diffiċli li dak li qed jikkontrolla bħalissa ma jibqax jikkontrolla. Fost li tejat li semmew hemm budget uniku għaż-żona ewro u Ministru għall-Finanzi għall-ewro. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.